Il-Partit Nazzjonalista kompla bil-ħidma tiegħu sabiex ikun aktar sostenibbli, dan hekk kif l-aħħar jiem ġew installati diversi pannelli fuq il-bejt tad-Dar Ċentrali. F'kummenti lin Net News is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino qal li dan il-proġett għadu biss il-bidu għaliex il-Partit Nazzjonalista se jkompli jinstalla aktar pannelli fuq il-bjut ta' diversi każini madwar pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem biex ikun partit sostenibbli f'dak kollu li jagħmel. Allura ovvjament proġett bħal dan li qed nistallaw il-panelli fuq il-bejt tad-Dar Ċentrali jgħin ċertament biex inkunu sostenibbli ambjentalment u koll jgħin ukoll fis-sostenibilità finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa biss il-bidu ta' dan il-proġett. Wara li qed niġu installati il-panelli fuq il-bejt tad-Dar Ċentrali ħankunu wkoll qegħdin ninstallaw il-panelli fuq numru wkoll ta' gazini tal-Partit Nazzjonalista biex kif qed inkunu sostenibbli b'dak kollu li nagħmlu. Michael Piccinino saħaq li dan il-proġett kien possibbli bis-saħħa tad-donazzjonijiet tan-nies lill-Partit Nazzjonalista. Grazzi għal dawn id-donaturi u l-partitarji, dan il-proġett qed isir realtà. Naturalment biex isir proġett bħal dan hemm investiment kapitali xi jsiru, allura ovvjament nirringrazzjaw ukoll lil dawk kollha li jkunu ġenerużi mal-Partit Nazzjonalista li bis-saħħa tagħkom ikun possibbli li jsiru proġetti bħal dan. Giulia Falzon għal Net News.